Bħal kull sena sar il-festin għall-impjegati fid-Dar Ċentrali fejn il-ħaddiema kollha tal-Partit Nazzjonalista ta' Net Television, Radio 101, il-portal netnews.com.mt u l-gazzetti In-Nazzjon u l-Mument jiltaqgħu biex flimkien jiċċelebraw dan iż-żmien tas-sena. Għal din l-attività attendit ukoll l-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. F'kentejn tal-okkażjoni, il-kap tal-partit Adrian Delija fil-waqt li tal-awgurju tiegħu lil ħaddiema saħaq li s-sena li ġejja se tkun waħda importanti għal Partit Nazzjonalista u anke għal Media.Link Communications. Minnaħa tiegħu, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli fil-waqt li rikonoxxa l-ħidma li ssir semma kif is-sena 2018 se tkun waħda li se tkompli tara li l-Partit Nazzjonalista ikun aktar pożittiv u li joffri lil pajjiż oppożizzjoni b'saħħitha. U ċ-Chairman Eżekuttiv ta' Media.Link Communications, Pier Portelli, fisser kif għal Media.Link l-2018 se tfisser sena ta' tibdil li se jwassal għal prodott aħjar li se jiġi offrut lit-telespettaturi u lis-semmija.